Is-solitudni kienet l-aktar raġuni komuni għaliex in-nies ċemplu fuq in-numru ta' support 179 tul is-sena li għaddiet. Raġunijiet oħra kienu problemi ta' saħħa mentali, każijiet ta' violenza domestika, nies li ċemplu għax ma kellhomx saqa fuq rashom u nies li tkellmu dwar abbuż fuq it-tfal. Dan l-istazzjon tkellem ma' Erik Saliba li ilu 4 snin jisma' dbatijiet ta' dawk li ċemplu lil 179. Aħna 80% tal-ġurnata tagħna inqattuha nagħtu widna lin-nies li m'għandhomx ma' min jaqsmu kelma jew jgħidu kelma jew jaqsmu qalbhom. Hemm ħafna li jkunu għaddejjem is-solitudni, imma s-solitudni mhijiex biss fiżika, hija wkoll dik morali. Għax inti tista' tkun solitudni anke jekk tkun imdawwar bin-nies miegħek. U spjega kif il-pandemija ma għenet xejn biex jittafew id-batijiet ta' dawk li jħossuhom waħedhom. Anzi kien hemm minn diġà kien isofri solitudni u spiċċa jħossu aktar waħdu. Minn ċertu ammont splodejna għal 3 darbiet, 4 darbiet iktar. Daw, speċjalment l-anzjani li kienu jifqgħuna speċjalment lil-jieli. Ma tajtihom xi panic attacks, iddejjaqt waħdi jibku, u aħna nippruvaw l-ewwel qed nikkalmawhom u ngħinuhom biex jibdew jieħdu ħsieb anke lilhom infushom, għax dak kien xokk għalihom. Erik qalilna li fost l-aktar telefonati ta' dieqa huma dawk li jkunu qed jikkontemplaw li jtemmu ħajjithom. Iddaħħallu dik it-tama li isma' inti ħa tagħmel xi ħaġa. L-unika ħaġa li ma tistax tiġi lura minna hija li beħsibek tagħmel. Sakemm għadek ħaj hemm it-tama. Erik appella biex tkun xi tkun il-problema min iħossu waħdu iċempel lil 179 għaliex ħafna drabi persuna li tħoss li misset il-qiegħ tkun waslet f'dak l-istat għaliex ma jkollha lil ħadd biex jismagħha.